Robert Abela kompla bin-negattività tiegħu f'attività partiġjana fil-Kottonera b'attakk wieħed wara l-ieħor fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista, narrattiva ta' mibeda b'diskors konfrontazzjonali. Dan kif wara li xeħet lil pajjiż u lill-familja Maltin u Għawċin f'elezzjoni bikrija, wara li kien ilu ġimgħat jinsisti l-elezzjoni kienet ġejja fi żmienha, huwa qal li kien seren illi għajjad din l-elezzjoni s-sena qabel. Meta ġimgħatejn ilu ħassejt illi pajjiżna għandu jagħmel għażla, kont seren u lest tal-ġudizzju tagħkom. Ironikament, Robert Abela qal li għandu pjan studjat ta' trasport tal-massa l-15-il sena li ġejjin, madankollu sal-lum mill-Labor m'għandux ċertezza u konvinzjoni illi l-Ministru Klaj Karwana se jaqbel man-nefqa ta' 2.8 biljun euro. Intant qal b'dikjarazzjonijiet negattivi u retorika reattiva għal proposti tal-Partit Nazzjonalista, Abela ntilef dadija ta' attakki fil-waqt li insista li hu jwettaq il-manifest kollu ironija kbira oħra. Kif l-Għawċin għadhom mingħajr sptar ġdid, dilettanti tal-Karnival għadhom mingħajr il-kumpless imwiet, iċ-ċirkwit ta' trakka għadu fl-arja u diversi proġetti oħrajn mill-manifest ta' 4 snin ilu għadhom fl-arja wkoll. Fil-Kottonera l-istess Prim Ministru li faga pajjiż biżżieda fil-popolazzjoni b'ansjetà kbira fost il-ħaddiema u l-familji Maltin u Għawċin insista li hu iġib il-well-being tal-poplu fil-quċċata. Wieħed seta' jinnota wkoll kif il-Prim Ministru difen għal kollox il-gidba faħxija il qal din il-ġimgħa fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista biex ħarab mill-ammissjoni li għamel mal-ġurnalisti illi hu iltaqa' ma' kontrabandista żejt. Dan fil-waqt li reġa' żeffen ir-retorika tal-Moviment Laburista għal bkrib Ajjat u Firda. Jew it-tim tiegħi, it-tim tal-Moviment Laburista! U fost attakki, persentaġġi u aktar numri, Abela baqa' ma ħabbarx proġett kapitali ġdid ajru wediet reċiklati illi għadu ma wettax. Aktar kmieni, l-MP Laburista Thomas Bajjada insista illi l-għażla ta' din l-elezzjoni ġenerali m'għandix tkun ibbażata fuq in-numri iżda trid tħares lejn il-viżjoni fit-tul, dikjarazzjoni ironika meta sissa l-Labor offra biss numri fil-wediet elettorali tiegħu.